Il-problemi ta' saħħa mentali jeżistu fit-tfal u żgħażagħ ukoll. Issa dawn it-tfal u żgħażagħ ser ikollhom binja apposta fejn jistgħu jingħataw l-aqwa kura. Ix-xogħol fuq il-binja wasal fil-fażi finali, kif ikkonferma s-Segretarju Parlamentari Chris Fern waqt żjara fil-post. Pjaċir ngħid li xogħol mixi tajjeb ħafna tant li sal-aħħar ta' dan xahar ix-xogħol strutturali jkun lest u f'Mejju jkunu nistgħu nilqgħu l-ewwel pazjenti tfal ġodin ir-residenza. Din hija importanti ħafna għax aħna l-kunċett li jkollna tfal jew żgħażagħ li jkollhom bżonn kura mentali, li jkollhom bżonn jitlu ġoswali tal-kbar irridu naqtgħu. Il-binja tal-Youth Residence qabel kienet magħrufa bħala l-Young People's Unit. Għalkemm hija fil-kumpless ta' Mount Carmel, din qiegħda unit totalment separata. Għandek il-vantaġġ li ħajkun hemm tfal u żgħażagħ biss, ovvjament, allura l-ambjent ħajkun iktar ta' tfal ngħidu aktar ferħieħi u iktar welcoming, anke biss ħajkun hawn ħafna iktar kuluri. Dawk li jkollhom bżonn iqattaw xi żmien fih dan il-Youth Residence ikollhom problemi mentali ta' ċertu livell peress li kemm jista' jkun il-kura llum tingħata fil-komunità. It-tip ta' kura hija multidixxiplinarja, jiġifieri ma jingħatawx biss mediċini, iżda wkoll għajnuna psikoloġika u occupational therapy fost oħrajn. Id-disin tal-post huwa bbażat fuq mudell ta' dar normali, bikċina kmamar tas-sodda, kamra l-logħob u kamra t-televiżjoni. Hemm mbagħad faċilitajiet sportivi, kmamar għat-terapija, klassi u kamra l-occupational therapy. Fil-waqt li jingħatat attenzjoni partikolari għas-sigurtà tal-post, inżammet il-privatezza tal-individwi. In-numru ta' sodot f'kull kamra niżel minn 4 għal 1 jew inkella 2.